Clayton McKay li għandu 28 sena miż-Żurrieq tressaq il-qorti wara li l-pulizija mill-iskwadra ta' kontra drogi irnexxiela tfixkel pjan ta' bejgħ ta' droga nhar it-tlieta li għadda. Fil-qorti ġie spjegat li l-pulizija rċeviet informazzjoni li fil-qajjenza kien se jkun hemm pjan ta' bejgħ ta' drogi. Kien hawnhekk li l-pulizija lemħu lil McKay isuq fit-triq San Luċjan fejn ipparkja l-karozza u mexa lejn dar. Pront il-pulizija avviċinaw lil McKay u arrestaw lilu flimkien mal-persuni li kien hemm fid-dar. Fil-possess ta' McKay instabu 30 gramma ta' sustanza suspettata eroina. Fl-awla quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq, l-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' possess aggravat ta' eroina tal-li kiser kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest u tal-li sar riċedif. Dawd Sheikh Ahmed li għandu 27 sena u li joqgħod bir-Kirkara baqa' jinżamm arrestat meta tella l-qorti mixli b'possess aggravat ta' kannabis fost oħrajn. Ġie rrakkuntat li l-akkużat kien f'paċe fil-meta qajjat lil persuna li kien mixi qudiemu jekk irid ħaxixa għaliex allegatament kien qed ibih. Fit-tfittxija fuq persuntu nstabu żewġ pakketti ta' sustanza suspettata kannabis. Il-Qorti Ċivili ċaħdet kawża miftuħa minn BirdLife dwar liċenzji tal-kaċċa li ħarġu fl-2020. Din il-kawża kienet infetħet kontra l-Prim Ministru, il-Ministru għall-Ambjent u l-Ministru għall-Għawdex. Fil-qorti l-BirdLife kienet sostniet li l-liċenzji tal-kaċċa kienu nħarġu minn Ministru li ma kellux l-awtorità biex jagħmel dan. Il-Prim Ministru u żewġ Ministri konċernati wieġbu li l-liċenzji ħarġu mid-Dipartiment inkarigat bil-liġi u f'dan it-tqassim ma kien hemm ebda irregolarità. L-imħallef Neville Camilleri innota li t-taqsima tar-regolamentazzjoni għall-safar selvaġġi hija l-unika entità li tista' toħroġ il-liċenzji u peress li din ma kienx parti mill-kawża huwa ċaħad it-talba li għamlet il-BirdLife.